في دوم كفينا دومانا سور بول جات وسور رولي وشيك اللي هنتكلموا سميتا وكل في الانترودوسيوني تاع البروغرام اللي معهم سنتكلموا فوق فوسترينج و ovvjament tajb li wieħed jifhem id-differenza bejn fostering u adoption. X'inhija d-differenza? Ġifieri jekk xagħat minnkom forsi jistgħu nispjegaw x'inhu fostering u d-differenza bejn fostering u adoption. Mela, fostering hija sitwazzjoni fejn tfal li esperjenzaw sitwazzjoni diffiċli kollhom jinqaraw mill-familja tagħhom u tinstab familja fejn għal ammont ta' xhur jew snin jgħixu ma' dik il-familja. Blan li jekk ikun fl-interess ta' dawn it-tfal li jmorru ra mal-ġenituri jmorru ra mal-ġenituri biologiċi, waqt l-adozzjoni hija xi ħaġa legali fejn it-tfal isiru legalment tiegħek isiru wliedek. U naħseb dik hija distinzjoni ħafna kbira x'lanijiet huma differenti. Però kif kellek issaqsini bħala esperjenza hija simili ħafna għax inti qed toħsib tfal li għaddew minn sitwazzjoni diffiċli. U naħseb Paul jista' jitkellemu bħala foster carer l-esperjenza li inti qed tgħix ma' tfal li sfortunatament ittieħdu mal-familja tagħhom għal raġuni valida. L-ebda tifel jew tifla ma jittieħdu mal-familja ġest għax ridna noħdu tfal. Ġifieri dik ma naħsibx li hija xi sema tajba. Allura rridu nifhmu li dejjem hemm sitwazzjoni ta' sfida fil-fostering. Meta jkun hemm fostering jibdew jgħixu mal-familja. Alright, qed ngħidu mhux bħala adoption għal ħajmorru lura jista' jkun li jmorru lura għall-familja. Però ħinijiet partikolari tal-ġurnata jew kellha jitilqu jgħixu għal xhur pereżempju biex fejn jgħixu ma' dik il-familja. Jgħixu totalment ma' foster care, jiġri il-foster care isir il-ġenitur ta' dawn it-tfal. Imma għal perjodu ta' żmien. Perjodu ta' żmien. Suppost. Għax mill-esperjenza li għandna aħna hemm xogħol minnhom llum għandhom 21 sena, 23 sena u għadhom mal-foster carers. Din hija problema minħabba l-liġijiet li għandna f'pajjiżna, minħabba li l-liġijiet ta' Malta m'għandhomx żminijiet definittivi ta' kemm jagħtu ċans lil ġenituri biex jirranġaw is-sitwazzjonijiet tagħhom. Għandna foster care li jtul sa meta t-tfal isiru adulti. Ġi għal 18 sena, ġifieri jekk tifel pereżempju nħareġ mit-twelid għax ommu kienet drogata u ma setax tieħu ħsiebu u tpoġġa ma' foster carers. Jista' jkun li dan jibqem sa 18-il sena mingħajr qatt ma jkollu speċi bażi permanenti fejn qed jgħix jew familja permanenti, minħabba li l-liġijiet tagħna għandhom bżonn bidla radikali. Konsellek ġifieri kemm hija diffiċli. Ħafna diffiċli. Li wieħed anki qed irabbi. Għal kulħadd diffiċli kemm ma' tfal, għaliex it-tfal nifhmu l-ispeċi kif in situazzjoni ta' Malta kull sitt xhur isir review tal-każ. Allura jkun hemm dik it-tensjoni jekk hux ħajinbidel xi ħaġa, jekk hux il-ġenituri ħajtolbu li jieħdu tfal lura. Hemm ħafna affarijiet biex jistgħu jinbidlu f'kull review. U wkoll għal foster carers għax inti ma tafx x'ħaj jiġri minn daw tfal qed tieħu ħsieb u speċi iktar ma jdumu għandek iktar ħatorbot qalbek u jsiru parti mill-familja tiegħek. Ġi ħaġa naturali, walla ħares inti ma tettaċċjax ma dawn it-tfal, qed tifhem? L-iktar qisu l-enfasi li qed semmi Paul, meta inti għaddejt minn sitwazzjoni diffiċli, l-iktar ħaġa li tkun trid illi tibda tgħix ġo post fejn għandek stabilità. Għaliex. U dis-sitwazzjoni mhux qed tikkrea stabilità ta' xi. U dik naħseb dan huwa l-punt importanti illi inti meta inti tgħaddi minn ċertu diffikultajiet. U sfortunatament ċertu tfal jgħaddu minn ċertu sejr tal-waħx. Right? Meta jimmuvjaw biex jgħixu ma' familja stabli, inti xorta dejjem moħħok bħala tifel jew tifla li jista' jinqala xi ħaġa. Right? Allura importanti ħafna li l-istabilità tiġi mod hija l daw it-tfal mod illi ħajnuhom. Il-kelma ħażina li nuża jfiqu, imma dak li jkun għandu ċans illi jgħeleb dik it-trauma li jkun għandha minnha. Jekk xi ħadd jibda jitħajja li jagħmel fostering, wieħed hemm xi training apposta li jsir. Iva. Mela, inti li jiġri bħala proċedura, inti għandek illi jkollok nies li huma interessati, iċemplu l-Aġenzija Appoġġ fejn imbagħad minnaħa tal-Aġenzija Appoġġ tagħmel kuntatt magħhom u jingħata taħriġ ta' sitt laqat ta' tliet sigħat il-waħda. Rajt li f'dawn il-laqat
inti pala persuna prospettiva li tisir foster carer ikollok knowledge dwar miex ix jaddu daw it-tfal xinu il-difkultajiet li jiffaċċjaw xinu ma l-affarijiet li inti tittamel minnaħa tal-ġenitur biologiku xinu huma l-obbligu xinu huma d-drittijiet tiegħu minnaħa ta' tfal inti tara li dawn it-tfal il-bżonnijiet tagħhom xinu inti bħala koppja bħala familja tittar xinu huma l-kwalitajiet tiegħek jekk il-fostering hux tajjeb għalik jew le, right? Isu wara dan il-taħriġ kollu fejn inti anke jiġu foster cares jitkellmu mal-parteċipanti anke materjal li ngħata lill-foster carers prospettivi, inti issir marra f'sew dwar is-sitwazzjoni li tidħol fiha. Mbagħad wara t-taħriġ jekk inti tkun titkompli jiġi offrut l-assessment biex il-koppja isir assessment. U dan jinkiteb rapport mis-social worker jiġi preżentat lill-fostering board. U jekk il-board japprova mbagħad jiġu immaċċjat it-tfal ma' dik il-familja. Mal-familja. Jista' jkun għaliex hawn nuqqas tarfien fuqha wkoll. Fostering tista' jkun hawn min jgħidlek imma jien ħan uħoġ xi ħadd, ħan rabbih, ħan orbot qalbi miegħu, għax bħalma qegħdin ngħidu bniedem uman mhux għandek karozza, kissirta ma jimpujtax. Imma mbagħad naf illi xi darba rrid dan mhux se jibqa' miegħi, mhux se jibqa' jgħix miegħi. Imma żgur li fiha l-pożittività tagħha wkoll. Le. Ġifieri. Iva u le, ġifieri din mistoqsija aħna għamilna kampanja bħala assoċjazzjoni se qed nitkellem. Għamilna tal-foster care. Għamilna kampanja biex inħeġġu żjed nies jitħajru biex joffru da servizz. U l-maġġoranza tan-nies li ċemplu kollha kellhom din il-mistoqsija. Imma jista' jkun li wara li jkun ilu żmien miegħi da t-tifel jew tifla jittieħed. Sfortunatament iva. Ġifieri sfortunatament għal min ikun rabat ma. U naħseb jiena naħseb taħdem ġifieri both ways, sa ġifieri kemm minnaħa tal-ġenituri. U kemm minnaħa tat-tfal inti qed tgħixġod il-familja l-ammont ta' snin u f'daqqa waħda li mhux se nibqa' tgħix hawnhekk inti qed mutex. L-enfasi għandu jkun fil-verità. Mir-riċerka li saret lokali hawnhekk, waħda mill-affarijiet li t-tfal talbu kienet li jiena irid inkun moti stabilità. Li jiena anke meta nagħmel il-kuntatt mal-ġenituri tiegħi, jiena rrid inkun lest għal dal kuntatt. Ġifieri hemm diġà lokalment affarijiet li saru illi hemm bżonn illi meta jsiru dat tip ta' riċerki nużawhom poġġuhom fil-prattika. Għax iktar mill-vuċi ta' tfal li għaddew mill-esperjenza ma naħsibx li aħna nistgħu ngħidu iktar minnhom żgur li le. U naħseb dik hija importanti ħafna. Illi nagħtu widen għal dak li qed jgħidu tfal. Għax kif qed tgħid inti, anke trabbi kelb ukoll iħoss saħseb par tifel. Però nżommu f'moħħna li jkun hemm ċirkustanzi fejn fil-verità il-ġenitur ikun ħadem fuq is-sitwazzjoni tiegħu, alright? It-tfal ikun iridu morru lura mal-ġenituri, alright? Allura f'dak il-każ irid isir ħafna xogħol biex dak iseħħ. Aħna dejjem nisħu li d-deċiżjoni għandhom jittieħdu skont x'inhu fl-aħjar interess tat-tfal. Issa jekk għat-tfal immaġina jkollok tfal li huma mfarfrin li ħarġu mid-dar daqsxejn kbar dawn speċi l-attachment tagħhom ikun diġà sar mal-ġenituri naturali tagħhom. Tfal bħal dawk ikun ferm diffiċli li żommhom mhux qed ngħid impossibbli, ġifieri kellna għandna każijiet ta' Membritana li speċi qed irabbu tfal kbar. Però ma' tfal kbar l-attachment ikun ħafna drabi diġà sar mal-ġenituri jkun iktar diffiċli li żommhom fi placement bħal da. Ġifieri jkun jagħmel sens għal dawn it-tfal qed nieħdu aħna speċi eżempji illi imorru lura jekk ovvjament il-ġenituri mhux ħajkunu taħt sar għalihom għax aħna ma nistgħux nimmaġinaw li tibgħat tfal lura f'ambjent li ħajagħmilhom il-ħsara, ġifieri minn hemm irridu nibdew. Però naħseb anki r-relazzjoni per eżempju jekk qed tuħu tifel għall-argument li għandu 10 snin biex inġibu eżempju biex inkun daqs iktar. U xmija kal 4 snin, 5 snin. 10 snin, għaw tfalla ħarġu mit-twelid. Imma li li rritna jlek, jinaħseb forsi, meta inti qed jiġi tifel għandek li għandu 10 snin, għallu inti tiġi tuħu ċertu background miegħu, u għad differenti meta tuħu tarbija. U qed trobbija totalment id ġvintet. Allura naħseb jien anki awtomatikament ir-relazzjoni u l-approach tal-koppja jew il-familji ma' dak it-tifel li ġi daqsxejn ikbar fl-età
naħseb ħatkun differenti minn dak li ħadtu ħafna iżgħar. U naħseb xi ħaġa importanti li nsemmi wkoll illi meta l-aġenzija tagħmel il-matching bejn it-tifel u l-familja, perżu jekk din il-familja ikollha t-tfal tagħha, it-tfal ta' dik il-familja hu importanti li jkunu ikbar mit-tfal li inti ħad tiffosterja. Bl-idea li inti daw it-tfal li għandhom bżonn fostering jimmodellaw fuq it-tfal tiegħek, mhux viċeversa. U naħseb dik importanti ħafna. Ma nafx kont taħt l-impressjoni se jkunu tal-istess età biex jikbru flimkien, le jridu jkunu ikbar. Anzi, huwa importanti ħafna li jkunu iżgħar minħabba dan il-fatt. Għax inti permett it-tfal tal-familja jkunu ikbar minn dawk li. Biex huma jimmodell it-tfal li għandhom bżonn fostering jimmodellaw fuq it-tfal tal-foster carers. U anke bħala support, ġifieri jiena mill-esperjenza li għandi ta' ħafna familji. Loret hemm numru kbir ukoll ta' foster cares li għandhom għax mhux nistgħu li jisem bejn battalja bejn il-ġenituri naturali u da, ġifieri hemm ħafna foster cares li għandhom relazzjoni tajba mal-ġenituri biologiċi, ġifieri jintaqgħu, jitkellmu, ġil ħarġu flimkien, ġifieri hemm daw ir-realtajiet. Li għandek żewġ familji, forsi familja dejja minn żmien ħażin u familja l-oħra li qed tgħinha trabbi. Naħseb dik importanti li nsemmu għax isu ħafna drabi ngħidu ittieħdu tfal, però xi ħaġa li jiena mill-esperjenza tiegħi nista' ngħid illi x'in il-ġenitur bijoloġiku jinduna li dak li qed isir u għall-ġid tat-tifel jew tat-tifla tiegħu japprezza ħafna dak li jkun qed isir. Ġifieri inti ċertu affarijiet tarahom imbagħad, perkażu meta jintaqgħu u dat-tifel jinnaf ġi pulit għall-viżit jew kellha kif jitkellem. Ġifina kelli situazzjoni anke ġenitur il-ħabs. Ngħidu morru l-ħabs u tara dal ġenitur kuntent li t-tfal tiegħu qegħdin fi skola sekondarja qed se jinsew fi. Tarahom se jien il-quddiem, u jgħidlek illallu avolja fil-bidu kont kontra din il-ħaġa jien imma llum imnalla dan qiegħed ma' din il-familja. Għax qed jitrabba ma. Għax qed jitrabba. Surjuli, ħawaqafkom ftit hawnhekk għamorru l-waqfa qasira tal-iklami, però ħanibqgħu nitkellmu ovvjament fuq is-suġġett. Pawza qasira tal-iklami b'qgħu hemmhekk b'qgħu segwu l-programm fuq net. Nlaqgħukom lura għal fuq net hawnhekk għaddejja diskussjoni ta' sew interessanti fuq fostering, spjegajna wkoll id-differenza bejn fostering u adoption ma nagħna lis-Sur Paul Gatt u lis-Sur John Role fejn ovvjament qed ituna daqsxejn dettalji ta' din il-proċedura ta' kif taħdem. Però anke l-benefiċċju ta' telespettaturi jekk xi ħadd jixtieq isaqsi xi domanda, idealment jekk hija mod privat, itlu fuq il-Facebook page tagħna fuq net u batunna inbox message u minn hemmhekk aħna nkunu nistgħu ngħaddu domandi tagħkom ukoll il-missinnien tagħna. Jekk hija b'mod ġenerali tista' tagħmluha fuq il-page direttament, però tistgħu tibagħtu l-messaġġi tagħkom id-domandi tagħkom u aħna direttament din il-ġimgħa ser tkun iddedikata fuq hekk nkunu nistgħu nsaqsuhom jekk mhux illum iktar għada jew matul il-ġimgħa id-domandi tagħkom lil Paul jew il John. Mela qabel ma morna l-waqfa qasira ta' riklami, saqsejt u tkellimna fuq isma' x'wieħed kif irid jippreppara lilu nnifsu jekk immorru jekk wieħed jitħajjel li jagħmel fostering, forsi nistgħu nidħlu fuq id-dettall iktar tal-proċedura. Mela, inti għandek sitlaqat. L-ewwel laqgħa tkun bħala introduzzjoni għas-suġġett, il-fostering x'inhu, x'jikkonsisti bħala fostering. Allura hemmhekk nibdew bħala każijiet lokali fejn inti qed tibda tesperjenza x'jiġifieri l-fostering hawn Malta. It-tinlaqa tkun dwar minn huma dawn it-tfal, x'inhu l-baggage li jġibu magħhom dawn it-tfal, milli ma' diffikultajiet jgħaddu u kif il-foster care jiddilja ma' dik tip ta' sitwazzjoni. It-tielet laqgħa tkun dwar minn huma il-ġenituri ta' dawn it-tfal, għax ħafna drabi isu naħsbu li dawn il-ġenituri ma jħobbuhomx il dawn it-tfal. Alright, jew kellha tant tagħmlu l-ħsara dawn it-tfal li jisek tarmihom li naħseb. Teliminhom li naħseb dik ukoll naħsbu fuqha. Mbagħad ir-raba' laqgħa tkun dwar l-abiltajiet tal-foster cares, allura x'inhu huma l-abiltajiet tal-foster cares u f'dak il-mument jiġu jitkellmu anke foster cares mal-parteċipanti. Mbagħad il-ħames laqgħa tkun dwar kif il-fostering jaffettwa lill-familja, speċjalment it-tfal tal-foster cares, u għalhekk semmejt jiena l-importanti illi t-tfal tal-foster cares ikunu ikbar mit-tfal li ġejjin fil-familja bħala fostering. Mbagħad l-aħħar laqgħa tkun dwar
jekk qed nitkellmu fuq fostering, allura hemm possibilità li daw it-tfal jew lan tal-fostering huwa li dawn it-tfal jirritornaw lura. X'għandu jiġri, x'preparazzjoni irid isir. Right, biex inti bħala foster care, inti bħala l-familja, kif ħad iddilja ma' din is-sitwazzjoni. Right, għax iżu naħseb l-iktar sfida li hemm fil-fostering hija meta t-tfal imorru lura. Għax inti isek bħala persuna qed titlef għonet ċaħat li trabba miegħek. Paul għadda minn esperienza. Kont sanajna, naf li għaddejt minn esperienza. Inti stess għaddejt minn l-esperienza, tista' tgħid naw anke forsi ir-realtà mbagħad għax mod qed tippreparar lilek innifsek u forsi qed tmur għall-laqat u qed tmur għall-kors imma mbagħad meta tiġi biex. Il-kors iġibek konxju ta' isu tar-realtà. Issa mbagħad ovvjament ir-realtà għandha ħafna aspetti differenti. Imma ġifieri inti jissir konxju ta' x'inhi r-realtà. Pereżempju t-tip ta' problemi li t-tfal jiġu bihom għandek. Ġifieri kieku ma jkunx għal dat tip ta' kors, ħafna drabi qas jgħaddilek minn moħħok kemm ikunu batew dawn it-tfal. Apparti minn hekk, naħseb li ġifieri wessalek ukoll il-veduti tiegħek dwar ir-relazzjonijiet umani wkoll, ġifieri ċertu affarijiet li tisma' li tista' tuża għal madha t-tfal li huma fostered, ħafna drabi tista' tużhom ukoll fejn ikun hemm tfal naturali tal-familja ma' tfal tiegħek. Ġifieri mhux biss huwa għodda li inti jgħinek tikber ukoll fir-relazzjonijiet familjari tiegħek mhux biss ma' tfal fost. Imma huwa importanti ħafna għaliex kif qedna diġà hemm ħafna sfidi fil-fostering u għalkemm huma sfidi diffiċli, ġifieri l-pakkett kollu mbagħad hija esperjenza sabiħa ħafna meta tara tfal li jiġu b'tant diffikultajiet u b'baggage enormi jirpiljaw u speċi jiġu bħal tfal normali oħra. Ġu minkejja li forsi wieħed ikun fil-bidu xi ftit ċettiku tibda tgħid isma' jien ħanħobb il dat tifel il din it-tifla u mbagħad wara ammont ta' żmien li forsi bħalma bdejna ngħidu l-liġi ta' Malta da mhix tajba biżejjed għal dawn is-sitwazzjonijiet li wieħed ma jkunx jaf kemm ħajdu m'għandek it-tifel jew it-tifla ma jemx m'hemm żmien li tista' tkun. Hemm żmien stipulat, hemm żmien ta' sentej fil-liġi ġdida, però meta tibda u meta tispiċċa m'hemmx. Wara sentejn suppost isiru reviews biex jaraw jekk il-ġenituri. Imma fil-verità jsajdu miktar minn sentejn. Iva. Le. Wara sentejn hemm stipulat li wara sentejn għandhom isiru reviews biex jaraw il-ġenituri u mhux lesti li jieħdu tfal. Imma m'hemmx cut-off point imbagħad jiġifieri meta jgħaddu dawk is-sentejn il-maġistrat li ħajku qed jara l-kawżi jista' jgħid mela nagħtuhom 6 xhur oħra għal dawn il-ġenituri. Mbagħad jerġgħu jgħaddu dawk is-6 xhur. 6 xhur oħra u nibqgħu sejrin hekk fil-waqt li aħna bħal association ħdimna ħafna. U jinnna nsostnu ħafna li s-sentejn li huma twal wisq, ġifieri meta tara li ġiet oħra barra minn Malta, kważi mkien ma tara sentejn. Pereżempju, biex intik eżempju l-Ingilterra il-żmien ta' fostering ikun biss 6 xhur minn meta jittieħdu tfal sa meta jingħataw placement permanent. Issa dal placement jista' jkun ta' diversi tipi, jista' jkun adozzjoni, jista' tkun adozzjoni miftuħa, ġifieri li l-ġenituri bioloġiċi jibqalhom kuntatt ma' tfal. Li f'Malta din tibda me 11 sena, imma jekk ġifieri fil-każ ta' Malta forsi din titbaxxa dik l-età me 11 sena pereżempju tiġi għal 5 snin, ikun hawn iktar ġenituri li lesti jagħtu t-tfal tagħhom għall-adozzjoni jekk ikollhom ċertezza li ħajbqgħu jarawhom it-tfal. U għandek il-placement. Ġaħna għodilura xe kunu jixu u jibqaw jara. Zgur. Ma għatax il-kuntat tal-kollox. Eżatt, il-placement permanenti li ġifiri il-foster carer taħħom għal kemm ma jisirx il-ġenitur legali taħħom. Imma xorta jibqaw jħoħsibom sa meta jgħalqu 18 jew wizjed jekk iridu jibqaw hemm. Tifhem ġifiri jiġu jisu l-familja tiegħu base stabbli għalihom. Jiena xi ħaġa li tinżid ma dak li kont qed tgħid inti. Jiena mill-esperjenza li għandi ta' żgħażagħ lillum u magbaru mizzawġin, nissa nassugura li anka meta kien hemm placements vera diffiċli, meta mbagħad jikbru, jirrealizzaw ħafna iktar li inti dak li tkun għamilt magħhom. U naħseb dik xi ħaġa li forsi aħna imdorrin li rridu naraw il-bidliet f'dawn it-tfal malajr. Li hija xi ħaġa diffiċli ħafna li nitolbu li inti tara ċertu mġiba right, li tinqelb malajr. Naħseb l-iktar ħaġa għalija ta' soddisfazzjoni illi daw jikbru u jibdew jafdaw lill-adult. L-iktar ħaġa li dawn it-tfal irbagħtu minnha hija jekk jiena ma nistax nafda qas illum li ġabetni fid-dinja. Min int li nista' nafdak. U naħseb dik l-ikbar sfida li kollhom dawn it-tfal. Għalhekk il-placement ta' familja
ma jista' jinbidel ma bda placement ieħor, ġifieri dawn it-tfal li jkunu għaddew minn dibatija kollha, speċi hija biss familja li tista' tagħtihom dak li tilfu. Tifhem ġifieri il-fatt li inti tkun place ġo familja jista' jgħinek biex inti tirkupra dak li tlift sa dak iż-żmien. U sfortunatament Malta għandna nuqqas ta' foster carers u mir-riċerka naraw kif ċertu tfal jibqgħu jgħixu ġo ambjent violenti jew fenem id-droga jew ġi abbużiv għal tul ta' żmien qabel ma xi ħadd jiddeċiedi u jirnexxielu jsibilhom post ma' min imorru. Qed tifhem li din hija u tmur kontra drittijiet tagħhom li jgħixu f'ambjent sikur u li jistgħu jiżviluppaw fihu. Bħala pajjiż aħna qegħdin ftit lura f'din il-ħaġa, ġifieri għalhekk jiena nħeġġeġ iktar nies li forsi jekk għandhom iċ-ċans u l-ħin jsiru foster carers u jistħarġu l-possibilità li jsiru foster carers, għax mingħajr dawn in-nies speċi jkun diffiċli li dawn it-tfal jingħataw placement fejn jistgħu jgħixu. Però qed nieħu pjaċir u semmejt anti li isma' xorta tibqa' esperjenza pożittiva, semmejt anke meta jikbru, ġifieri xorta għax inti tagħmilha tfal, però inti minna tieħu wkoll, ġifieri inti l-esperjenza tiegħek li tgħaddi minna ma tistax tkun bista' weġat li inti rabbejt xi ħadd u ma rajtux iktar. Is-sodisfazzjon li tieħu meta tara għal dawn it-tfal jisu. Pereżempju jkollok tfal li jiġu la jafu jitkellmu, la jafu jitqgħu, la jafu jimxu. Daw tfal ta' 3 snin u 4 snin, ta' ġifieri qed ngħidu mhux tifel ta' twelid. Meta mbagħad tarah speċi beda jitkellem, kapaċi jirrelata, kapaċi jħossem fi grupp ma' tfal tamparu jilab. Is-sodisfazzjon li tieħu ovvjament ħajkun kbir ħafna hu. Ġifieri mhux m'hemmx għalfejn jgħidlek grazzi hu, speċi dan l-iżvilupp li tara jagħtik u jimlik kuraġġ biex inti tkompli taħdem ma' dawn it-tfal. Semmejtu li ġieli jkun hemm jista' jkun hemm il-fatt ta' adozzjoni miftuħa, adozzjoni magħluqa, l-adozzjoni miftuħa ssir wara ċertu età allura jistgħu jibqgħu jiltaqgħu mal-ġenituri bijoloġiċi tagħhom. Fil-każ ta' pajjiża minħabba li huwa pajjiż żgħir ħafna li inti mhux jiena f'nisgħu nsemmu l-Amerika qiegħda ġo stat u ġo stat ieħor ma tafx mhux b'xi mod jew ieħor daw xi qagħda pidada ħajsiru jafu lil xulxin, jiġifieri ma tistax tagħmilha daqshekk magħluqha. Mhux jien naħseb l-iktar ħaġa li jrid nagħmlu enfasi fuqha hija il-biżan li ċertu nies ikollhom minn ġenituri ta' dawn it-tfal. Meta fil-verità jien mill-esperjenza li għandi jiena, alright? Kważi kważi noddhom fuq subajja s-sitwazzjoni fejn kien hemm diffikultajiet bejn il-ġenitur, alright? Per każu jien naf marwara bib ta' foster care irrabjat, alright? U naħseb dik xi ħaġa li rridu nneħħu moħħna illi il-ġenitur jekk inti vera tħalt għax inti tixtieq tagħmel ġid lit-tfal, mhux tħallta għax inti qed tara l-interessi tiegħek, alright? Dik japprezzawha ħafna il-ġenituri li inti vera u jiena nista' ngħid mill-esperjenza tiegħi, alright, ħafna huma dawk il-foster cares li litteralment daw jitlu għax vera jixtuqu jagħmlu xi ħaġa tajba għal dawn it-tfal. Alright? Mhix ixxu speċjalment ta' Malta, mhix ixxu ta' flus. Inti barra Malta għandek foster cares li huma mħallsin. Aħna u Malta kull ma jgħidu donation. U lema ma tagħmilix għal flus miex ħaġa. Imma barra Malta it's a job. Alright? Li inti qed titħallas għandek paga, alright, u tiġi morti anka benefiċċji ta' tfal. Ġifieri inti ma nekkx double salary imma barra Malta that's how it is. Alright? Li hawn aħna u Malta jiena vera nemmen u rringrazzja kull foster carer li għanna f'Malta għax jitlu għalija għax vera il-qalb qed tajt jiena nixtieq nagħmel xi ħaġa tajba. Jien li kont qed ngħid meta semmejtlek tal-adozzjoni miftuħa u l-adozzjoni magħluqa vera li wieħed jista' jkollu l-biża li Malta żgħira kulħadd jaf il-xulxin u faċli wieħed. Imma anke għalfatt li inti meta jikbru tfal fil-verità jekk iridu jsibu l-ġenituri hija aktar faċli f'pajjiżna ġifieri. Żgħażagħ li marru jfittxu l-ġenituri tagħhom barra minn Malta. Aħseb wara f'pajjiżna stess. Ma dik hija parti mill-proċess, ġifieri speċi jekk huma jkunu ħadu trobbija tajba u speċi kienu stabbli fil-placement tagħhom tul iż-żożija tagħhom u tul it-tfulija tagħhom, speċi dawn mhux ħajkollhom għalfejn jiċċaqalqu u jmorru lura f'ambjent li żgur li huwa inqas minn dak li trabbew fih. Ġifieri aħna rridu nżommu f'moħħna li f'Malta meta tiħareġ care order ma jkunx hemm alternattiva oħra ta' x'jista' jsir. Ġifieri tant is-sitwazzjoni ta' dawn it-tfal tkun imwiera. Ġifieri biżejjed ngħidlek ġifieri li kollok tfal
per eżempju ta' drug addicts li dawn laqas qed jingħataw jieklu per eżempju. L-affarijiet mhux hekk. Dawn kemm ilhom ħajja ħadd qatt ma nnaqhom. Jiġifieri dawn ta' nieqa lihom kun kważi ta' biża għax hija esperjenza ġdida. Jiġifieri li qed ngħidu ma dawn it-tfal għalhekk imbagħad il-kors huwa importanti biex tkun ippreparat. Biex ikollok l-introduzzjoni. Jiena nagħmel illum mill-introduzzjoni fuq dan is-suġġett għaliex huwa suġġett kbir ħafna huwa suġġett vast ħafna l-impossibbli li tagħmlu bi ftit minuti. Però tajjeb li ngħidulkom li se jkunu missidni matul din il-ġimgħa mhux biss Paul u John imma ħajġibu anki missednin oħra biex nibqgħu nitkellmu fuq dan is-suġġett. Għal darba oħra nfakru tal-ispettaturi biex dawk li jridu jsaqsu xi domanda itlu fuq Facebook fl-inbox b'mod personali privat aħna nkunu nistgħu nagħdulhom id-domandi tagħkom ħammorru għal newslink. Ebqgħu hemmhekk u segwi program fuq net.